Kastell tar-Ramel. Naf li intom it-tfal tħobbu ħafna s-sajf l-aktar għax tmorru tomu. Tuħdu gost tagħmlu xi dar jew kastell bir-ramel ħdejn il-baħar? Hekk għamlu żewġ titfal ftit ġranet ilu. Kienu żewġ titfal Ingliżi u forsi ma kinux jafu jgħumu bħalkom it-tfal Maltin li tmorru ħafna l-baħar. Malta mdawra baħar sabiħ u m'għandhomux ma naslu ħdejn il-baħar. Minflok jgħumu iż-żewġ titfal Ingliżi bdew jilagħbu bir-ramel. Kienu ħafjin imma ma kinux qed jgħumu avolja kien baħar kwiet u mhux kiesaħ ħafna. Il-mama tagħhom ukoll kienet ħafja u sakemm it-tfal bdew jiġru fuq ir-ramel u iċafxfu saqajhom fl-ilma, il-mama tagħhom bdiet tagħmel kastell tar-ramel. Ir-raġel tagħha, il-papà tat-tfal, kien bil-kamera joħdilhom ir-ritratti. Xi drabi t-tfal kienu jġibu pala tal-plastik u jimbuttaw ir-ramel ħdejn il-mama. Din kienet taqbad ir-ramel f'idejha u tqiegħdu fuq xulxin sakemm bniet il-kastell. Fl-aħħar imliet barmil bir-ramel, poġġietu rasu l-isfel, ħarġet il-barmil u r-ramel sar il-biċċa ta' fuq tal-kastell. Il-kastell kien lest. Iż-żewġ titfal daru mal-kastell jaqbżu jifirħu. Il-mama u l-papà jifirħu magħhom. Meta sar il-ħin, dik il-familja Ingliża telqet minn fejn kollha. Jiena mort ħdejn il-kastell u qisni tifel żgħir qatt nilgħab bil-kastell. Id-darba ta' wara erġajt mort fejn it-tfal Ingliżi u l-mama tagħhom kienu ħallew il-kastell. Il-kastell ma kienx hemm. Kif spiċċa l-bnazzi u l-baħar tela' fuq ir-ramel, il-kastell kien waqa' u inħall mal-baħar. Reġa' sar ramel kif kien qabel. It-tagħlima tal-istorja. Wara li taqra din l-istorja, forsi toħlom b'dan il-kastell. Toħlom li inti qiegħed fih mal-ħbieb tiegħek biex ħadd ma jagħmlilkom xejn, għax il-kastell mdawwar bis-suldati għandu l-ħajt għoli ħafna u għandu bib kbir tal-injam oħxon. Mbagħad għajt din it-talba. Mulej, meta jiena norqod u barra jkun id-dlam, inti toqgħod li għassa u tieħu ħsiebi. Inti ma jiġrilekx bħal kastell tar-ramel li jmur mal-mewġ tal-baħar. Inti tibqa' miegħi kuljum u kull ħin biex tieħu ħsiebi.